Pjazza San Franġisk fir-Rabat Għawdex se tkun miftuħa għall-karozzi sas-sajf li ġej. Dan sostnih il-Ministru Għawdex Clint Camilleri meta żar il-proġett li tisir b'investiment ta' 3 miljun euro. Fiż-żjara tiegħu il-Ministru Camilleri ra kif bħalissa qegħdin jitpoġġew iċ-ċangaturi f'din il-pjazza fil-qalba tar-Rabat Għawdex. Il-Perit ta' dan il-proġett spjega kif se jkun hemm marki ċari għal dawk li jpassu fil-pjazza u anki għall-karozzi li se jkunu qed jgħaddu. We are in the final phases, laying the pavement tiles. Right now, we've laid the first stretch of the vehicular trafficked areas, which it's pretty much the grey tiles, where the pedestrian areas will have the red tiles. So there's a good demarcation between the trafficked areas, the vehicular trafficked areas, and the pedestrian areas. Il-Ministru Għawdex qal li l-Gvern tkellem mal-kuntrattur u kien ċar li dan il-proġett irid jimxi pass aktar maġġel u għalhekk qegħdin jiġu dedikati aktar riżorsi sabiex jitlesta. Il-priorità mhux biss se tkun li proġett jibda, imma jrid isir biżżejjed progress sabiex eventwalment jispiċċa skont żmien stabbilit, saħaq il-Ministru Clint Camilleri. Proġett li qegħdin niddedikaw aktar riżorsi għalih sabiex jitlesta mill-aktar fis possibbli qegħdin nikkoordinaw dan il-proġett ma' numru ta' proġetti oħrajn sabiex ikollna time frames stabiliti ħalli jitlestew fil-ħin bl-aktar mod effiċjenti u propju hawnhekk qegħdin naraw li dan il-proġett ikun komplut sal-bidu tas-sajf ta' din is-sena. Il-Ministru Camilleri stqar li l-infrastruttura adekwata hija meħtieġa għal kiżira ta' tliet għoljiet u insista li t-toroq f'Għawdex se jingħataw l-istess importanza bħat-toroq f'Malta. Il-Ministru Għawdex Clint Camilleri qal li se jassigura koordinazzjoni bejn proġett u ieħor sabiex l-inkonvenjent liċ-ċittadini jkun minimu. Il-proġett ta' riġenerazzjoni ta' Pjazza San Franġisk jikkumplementa x-xogħol tat-taraġġ ta' San Franġisk kif ukoll iċ-ċentru tas-saħħa ġdid li se jsir fil-binja biswit l-istess taraġġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.